wara li l-bieraħ assistejna għall-aħħar stat tal-Unjoni mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienu bosta dawk li reaġixxew għal dan id-diskors. F'dan is-servizz se nisimgħu ir-reazzjonijiet li kellhom għal dan id-diskors l-Ewroparlamentari Laburisti. Il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant kien ċar fir-reazzjoni tiegħu hekk kif stqarri li minkejja il-pompa li dan id-diskors kien fih jeħtieġ aktar minn hekk biex jiġu riżolti inċertezzi li qed jinħassu fost il-popli fl-Unjoni Ewropea. Nix konvint li kien daqshekk importanti għax kien messaġġ li kien tajjeb, mul tajjeb, ma fetaħ l-ebda perspettiva ġdida. U bil-fors, għax din il-Kummissjoni li waslet biex tagħlaq it-terminu tagħha għandha numru ta' kummissarji importanti neqsin minna, u allura approvat von der Leyen tagħmel dwara ċerta rankatura. U r-rankatura tagħha għalkemm kienet meħuda tajjeb, ma naħsibx personalment li se tkun qiegħda biżżejjed biex tikkalma l-inċertezzi li toħossu ħafna Ewropej. Sentiment simili kien espress mill-Ewroparlamentari u Viċi President ta' Soċjalisti u Demokratiċi Alex Saliba li wkoll li kritika diversi aspetti tad-diskors li għamlet von der Leyen. Saliba fost l-oħrajn innota in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Kummissjoni rigward ħidmiet li hu wettaq fil-Parlament b'rabta mal-qasam diġitali. Konna ambizzjużi sa ċertu punt fuq numru ta' leġiżlazzjoni, però nistgħu nagħmlu ħafna u ħafna iktar. U llum ma smajna xejn, pereżempju, fuq ir-Right to Disconnect li hija proposta li issa li aktar minn 3 snin illi mexxejta quddiem il-Parlament Ewropew u ġiet approvata bħala leġiżlazzjoni u għadna nistennew li l-Kummissjoni Ewropea toħroġ fl-aħħar mill-aħħar bil-proposta tagħha bbażata fuq dak li ġie approvajna. Ma smajna xejn tangibbli fuq il-problema tal-immigrazzjoni irregolari u s-soluzzjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar qed jistennew iċ-ċittadini tagħna. Il-membru parlamentari Josian Kutajjar innotat id-diversi temi li misset il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Dan fil-waqt li saħqet kif brabta man nuqqasijiet ta' ħaddiema biżżejjed għall-opportunitajiet ta' xogħol b'mod partikolari fuq isma bħall-ospitalità u l-kura jeħtieġ li l-Unjoni Ewropea tadotta aktar miżuri tanġibbli. Jien irrid nara iktar azzjoni tangibbli f'dar rigward. Għaliex il-ħaddiema tagħna rridu ngħinuhom biex ma jibqgħux lura fil-qalbiet ambjentali u diġitali li rridu nagħmlu kif irridu ngħinu lin-negozji żgħar medji tagħna. Illi anke rajna tħabbira prattika illi ħajkun hemm ukoll rappreżentant envoy li jressaq il qudiem l-isfidi li jkunu qed jaffaċċjaw. Ma kemm ħadd gost ukoll illi rikonoxxiet l-irwol tal-bdiewa tagħna, l-bdiewa li tant ibatu ħabba l-elementi tan-natura. F'dan ir-rigward von der Leyen saħqet dwar aktar appoġġ lill-industrija tal-agrikoltura imsejsa fuq is-salvagwardji għal provvista tal-ikel u l-għajxien tal-bdiewa nfushom. Fl-aħħar nett tal-istess fehma kien ukoll il-membru parlamentari Laburista Cyrus Engerer li wkoll silet minn aspetti b'saħħithom tad-diskors iżda ma naqasx milli jinnota n-nuqqasijiet tiegħu. Dan minn barra differenzi bejn il-Partit Nazzjonalista u l-grupp politiku li jagħmel parti minnu fil-Parlament Ewropew. Kien diskors b'saħħtu fejn jidħol l-ambjent, il-protezzjoni tan-natura u l-ġlieda kontra it-tibdil fil-klima li hija daqsxejn ta' ironija għaliex il-Partit tan-Nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew u l-Partit ta' von der Leyen stess kontinwament jivvota kontra dawn il-liġijiet u jipprova idajjifhom. Però mbagħad stennejt li ħajkonna diskors li jkun iktar soċjali, speċjalment fi żminijiet li qegħdin ngħixu fihom illum diffiċli ħafna bl-inflazzjoni qawwija li għandna madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Engerer appella biex l-Ewropa tkun dejjem aktar effettiva b'risq il-ħtiġijiet taċ-ċittadini Ewropej kollha inkluż dawk tal-Maltin u l-Awċin.